Wara aktar minn 60 ġurnata ta' kampanja elettorali, illum il-poplu Malti u Għawċi qed jivvota biex jażel liema ser ikun il-gvern li ser imexxi lil pajjiżna fil-5 snin li ġejjin. B'kollox, għal l-elezzjoni ġenerali tal-lum kienu eliġibbli li jivvotaw ftit aktar minn 332,000 votant. Ftit aktar minn 6,500 ma ġabrux id-dokument tal-vot. B'hekk dawk li jistgħu jivvotaw illum jammontaw għal ftit aktar minn 325,000 votant. Minn dawn 29,000 ser jivvotaw għall-ewwel darba. Għall-elezzjoni ġenerali ser jikkontestaw 86 kandidat fisem il-Partit Laburista, 70 kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista, 9 kandidati tal-Alternattiva Demokratika u 3 kandidat indipendenti. Mal-elezzjoni ġenerali qed isiru wkoll l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'34 lokalità, 28 f'Malta u 6 f'Għawdex. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huma eliġibbli li jivvotaw kważi 190,000 Maltin u Għawċin. Minn dawn ftit aktar minn 17,000 ma ġabrux id-dokument tal-vot. Għalhekk fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jistgħu jivvotaw ftit aktar minn 170,000 persuna. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ser jikkontestaw 196 kandidat fisem il-Partit Laburista, 163 fisem il-Partit Nazzjonalista, 3 fisem l-Alternattiva Demokratika u 4 indipendenti.